Insellmilkom għal dan l-aħħar programm is-sensiela Difensuri taċ-ċiviltà nisranija u llum ħan nitkellmu fuq personaġġ forsi ma tantx hu magħruf hawn Malta, ma importanti ħafna nkunu nafu fuqu. Il-Kanċellier Awstrijak Engelbert Dollfuss. L-Awstrija kienet għal bosta snin il-qalba tal-Imperu tal-Asburġi. Imperu li xi darba kien mifrux mad-dinja kollha prattikament, mal-kontinenti kollha, il-familja Asburga. Però fis-seklu 19 kien konfinat fl-Ewropa ċentrali. Imperu Kattoliku li identifika ruħu ma' reliġjon Kattolika, illi fl-1848 ukoll ġie affettwat mir-Revoluzzjoni. Minn dak iż-żmien l-Imperu Awstrijak beda sejr lura. Sakemm fl-1848 kellu ħafna ġlied imbagħad ġie salvat mill-intervent tar-Russja Ortodossa li dak iż-żmien kien qiegħda toħodha kontra r-rivoluzzjonijiet. Fl-1866 tilef il-gwerra mal-Awstrija u spiċċa dgħajf, prattikament dominat mill-Ġermanja li twildet minn il-gwerra mal-Prussja, li twet mill-gwerra mal-Prussja, dik gwerra mal-Prussja li eventualment il-Prussja iffurmat l-ewwel Imperu Ġermaniż. Fl-1867 l-Imperu Awstrijak inbidel fl-Imperu Awstro-Ungariku. Hekk kif l-akbar popolazzjoni tal-Imperu ma kienx Ġermaniża, l-Ungeriżi, illi fl-1848 kienu fost ir-ribelli aċċettaw li jieħdu status ugwali bl-Imperatur tal-Awstrija, l-Imperatur Franz Josef, ikun Imperatur taż-żewġ saltniet. Issa fl-1914 bdiet l-ewwel gwerra dinjija. Bil-1914-1918 kif rajna fil-kwistjoni tal-Polonja naraw kollass tal-ordni soċjali. L-Imperu Awstrijak ikkollassa, il-familja Asburga ġiet eżiljata u l-Awstrija fis-snin 20 ġiet it-territorju ta' kontrastazzjoni bejn l-ideoloġija komunista, in-nazzjonaliżmu u l-ideat kontra-rivoluzzjonarji kif ukoll it-teddida tan-naziżmu. Hawnhekk tajjeb li nagħmlu punt biex anke l-affarijiet niċċarawhom. Ħafna jgħidu imma n-naziżmu mhux alternattiva għax-xelluk. Il-naziżmu mhux wis differenti minn ideoloġiji oħrajn tax-xelluk. Huwa frott ir-Revoluzzjoni Franċiża tal-1789. U kull minnu kontra-rivoluzzjonarju ma jistax iqis in-naziżmu bħala għażla naturali. Jekk int Kattoliku kontra-rivoluzzjonarju ma tistax tkun Nazzist. Għaliex għax in-naziżmu huwa mibni fuq il-mibeda tar-razzezz, glorifikazzjoni tar-razza fuq l-importanza tal-fidi nisranija illi ma teskludix l-imħabba lejn nazzjoni. Il-nazzjonaliżmu jista' jkun huwa Kattoliku jekk ikun applikat sew. Naziżmu le. Hemm dokumenti tal-Knisja fosthom il-famuża enċiklika Mid-Brander Sorge. U dan li ħanaraw dak li prova jagħmel Engelbert Dollfuss. Iżomm il-pajjiżu għalkemm żgħir issa m'għadux imperu indipendenti u ħieles sew mill-komuniżmu u sew min-naziżmu. Engelbert Dollfuss twieled fl-1892 u miet fl-1934 kif ħanaraw. Fl-età ħanajdok relattivament żgħira ta' 42 sena. Bniedem kuraġġuż, Kattoliku devot, patriot kbir. Kien politiku Awstrijak li selva bħala kanċellier fl-Awstrija mill-1932 sakemm ġie maqtul fl-1934. Dollfuss huwa magħruf bħala bniedem nisrani, xi wħud qalu li huwa dittatur awtoritarju, ma kif ħanaraw huwa uża s-saħħa biex jiddefendi l-pajjiżu li seta' jiġi maqtul miż-żewġ espressjonijiet tar-rivoluzzjoni fl-ewwel 50 sena tas-seklu 20. Dawk soċjalisti Marxisti u dawk Nazisti. Nista' ngħidu hekk ħoloq stat korporatist ġifieri ta' għaqda ispirat mit-tagħlim soċjali Kattoliku.
speċjalment mill-enċikliċi papali Rerum Novarum u 40 anno. U bil-ħila tiegħu mhux biss waqqaf il-firxa tal-komuniżmu fl-Awstrija, imma wkoll għal temporanjament ħanajdu hekk waqqaf il-firxa tan-Naziżmu. Dollfuss kien bniedem li l-ewwel qabel kollox isruħu bħala Kattoliku, difensur ta' reliġjon Kattolika li ddefiniet il-poplu Awstrijak. Wara l-ewwel gwerra dinjija, l-Awstrija kienet għaddejja minn perjodu kraħ. Minn imperu sa spiċċat nazzjon żgħir. Poplu li kien qalbu maqtuqa u ħafna drabi kienet jiġi meddet l-indipendenza tal-Awstrija tiġi medda li tiġi assorbita issa mill-Ġermanja, anke jekk il-Ġermanja tilfet l-ewwel gwerra dinjija. Dollfuss kellu karriera bikrija, ħanajdu hekk bħala impjegat fl-amministrazzjoni pubblika u kien membru tal-Partit Soċjali Kristjan Awstrijak. Soċjali Kristjan ġifi partit ispirat mit-talim soċjali tal-Knisja Kattolika. Aktar tard huwa spiċċa l-kap u tal-partit kien pjattaforma tal-proġett politiku tiegħu. Il-ħajja bikrija ta' Dollfuss kienet immarkata minn impenn qawwi lejn reliġjon Kattolika. U x-xewqa li jistabbilixxi s-soċjetà Awstrijaka aktar stabbli li tista' tiddefendi ruħha wara l-instabilità u t-teddid u taqlib li kien hemm wara l-ewwel gwerra dinjija. Is-soċjetà Awstrijaka kienet soċjetà polarizzata b'ħafna konflitti u firdiet b'ħafna gruppi xi ħafna drabi armati ta' soċjalisti li kienu qed jinċitaw il-ħaddiema u l-unions biex iġibu revoluzzjoni u jirreżistuhom kellek il-Partit Kristjan Soċjali. Anki kellek gruppi armati magħrufin bħala il-Heimwehr. Dawn il-gruppi kienu taħlita, ġuġud minnhom kienu kattoliċi, oħrajn kienu sempliċement antisoċjalisti u komunisti. Kellek ukoll gruppi ta' aspirazzjoni nazzista, speċjalment hekk kif Hitler kien fil-Bavarja kien isaħħaħ l-influenza tiegħu, din l-influenza nfirxet fl-Awstrija. Issa f'din it-tensjoni kollha Dollfuss intażel bħala kanċellier fl-1932. Mexxa gvern ta' koalizzjoni, imma għal perjodu nitmexxija ma kienx qed issolvi t-tensjoni. Il-forzi tal-estremi soċjalisti u komunisti kienu qegħdin ifajku l-pajjiż. Allora waħda mill-affarijiet li għamel Dollfuss kienet illi iddeċida li elimina l-influenza eżaġerata u illegali tas-soċjaliżmu. Kellek żoni sħaħ fi Vjenna fejn gruppi armati ddikjaraw Repubblika Soċjalista u ħadd ma seta' jidħol hemmhekk. Dollfuss iddeċida li jikkonfronthom. Fetaħ il-Parlament Awstrijak u permezz ta' dikreti tal-liġiet is-sospenda mhux waqqaf il-demokrazija bħala proċess għaliex seta' juża dawn il-mezzi ta' emerġenza biex jiġġiela kontra l-dewwa li kienet jgħeddu l-istess natura tas-soċjetà Awstrijaka. Fil-fatt li għamel kien li beda kampanja biex jelimina l-dawn il-movimenti. L-ewwel ma għamel attakka lis-soċjalisti fl-istess waqt ta' danki liġijiet nidlhom korporatisti ġi bażikament kienu jfittxu laqda mhux il-konflitt soċjali, tifhem laqda allura b'unions li jkunu integrati mas-sistema tal-pajjiż, xi ħaġa simili għal dak li kien propona l-Papa Leon 13 fir-Rerum Novarum. L-għan tiegħu kien illi bekk il-poplu jkun maqut, ma jkollokx konflitti bejn min ħaddem u l-ħaddiem, ma jkollokx konflitti bejn min imexxi u jitmexxa, imma l-istat u l-poplu jkunu familja waħda. L-istat li ħoloq Dollfuss la kien jaqbel mas-soċjaliżmu laqqas mal-kapitaliżmu estrem. Issa, l-ewwel problemi kienu fl-1933 bir-rivolta min-naħa tas-soċjalisti. Din ir-rivolta Dollfuss rebaħa billi mobilizza l-armata u fi 3 ijiem irnexxielu jeleb l-isfida tal-milizji tax-Xelluk. Imma fl-1934 beda l-konflitt man-Nazzisti. Dawn bdew jimbuttaw biex iwaqqgħu l-Gvern Awstrijak u l-Awstrija jaqduha mal-Ġermanja. F'Ġulju ta' dik is-sena
kienet kif edna rajna kienet saret gwerra ċivili żgħira ma' soċjalisti ma' wkoll beda jieħu azzjonijiet kontra nazisti, dikjara partit nazista legali u kellek numru ta' nazisti li ġew arrestati. F'Marzu tal-1934 Dollfuss iddikjara l-Istat Federali Awstrijak, ispirat mit-tagħlim soċjali Kattoliku. Hawnhekk Dollfuss kien fl-aqwa tiegħu, prattikament irnexxielu jgħaqqad il-pajjiż minn dawn il-forzi. U ħanajdu hekk temporanjament salva l-indipendenza ta' pajjiżu. Iżda, fl-1933 kif nafu fil-Ġermanja kienu laħqu nazisti kienu Adolf Hitler. U bdiet kampanja sħiħa għal dik li jgħidu għall-Anschluss, għall-unifikazzjoni tal-Awstrija mal-Ġermanja. U dan kompla jiżdied sakemm f'Lulju tal-1934 Dollfuss ġie assassinat fil-Palazz Presidenzjali kif il-Nazisti ħadfu l-poter ġewwa l-Awstrija bdew jaħtfu l-poter u talbu l-intervent militari tal-Ġermanja. Madankollu l-Ġermanja Nazista kienet qisuha bħala mhix daqshekk b'saħħitha u allura l-kolb tas-Sat falla, l-Awstrijaċi jagħmlu kontrattakk u n-Nazisti ġew meqluba. Ma Dollfuss kien miet miet. Dakinhar li ġie maqtul kien għattasijat sħaħ jitlob quddiem Ġesu sagramentat. Donnu kien jaf ir-riskju li kien għaddej u prepara ruħu. L-istorja ta' Dollfuss, kif nafu l-Nazisti mbagħad ħadu l-poter fil-1930. Madankollu, l-istorja ta' Dollfuss għalkemm ħafna qisha kontroversjali u qed jista' jgħid li eventwalment in-Nazisti ħadu l-Awstrija, turi l-kuraġġ tan-nisrani tad-difensur tal-indipendenza ta' pajjiżu kif ukoll taċ-ċiviltà nisranija kontra forzi neopagani u antikristjani, rappreżentati sew mis-soċjaliżmu estrem u mill-komuniżmu kif ukoll minn ċertu elementi nazzjonali soċjalisti li huma prattikament pagani u antikristjani. Kif ukoll l-isfida li pajjiż żgħir biex jiddefendi ruħu mill-aggressjoni ta' pajjiżi ikbar. Fuq kollox Engelbert Dollfuss jibqa' magħruf bħala kattoliku devot fil-politika. Stedina biex il-dawk li jħossuhom jistgħu jimpenjaw ruħu jiddefendu l-fidi nisrani anke fil-kamp politiku jagħtu sehmhom ukoll. Engelbert Dollfuss għal kuraġġ tiegħek u d-difiża taċ-ċiviltà nisranija f'pajjiżek u fl-Ewropa insellmulek.